Ftit jiem qabel l-appuntament annwali tal-Istrina, il-preparamenti għaddejjin ġmielhom. Bil-volontiera bħalissa għaddejjin jgħoddu l-flus li taw it-tfal tal-iskola. Dan hekk kif inġabar il-karus tal-Istrina mill-klassijiet tal-iskola. Matul il-jum tal-ġimgħa, il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka żaret lil dawn il-volontiera fil-kwartieri tal-Bank of Valletta f'Santa Venera. Żjara li matula il-President esprimiet l-apprezzament tagħha għal kontribut li taw it-tfal fl-Istrina. Kemm l-involviment ta' tfal. L-involviment ta' tfal huwa importanti ħafna biex innislu fihom dak il-valur tant importanti li ġej minn missirietna u minn ommijietna. Il-President temmet b'ringrazzjament lil poplu Malti għal ġenerożità li dejjem wera fil-waqt li awgurat il-festit tajba lil kulħadd. Grazzi l-Maltinu Nawċin minn issa x'konvinta li bħal kull sena se jerġa' jkun l-istess. Ħankunu faqda waħda biex nuru s-solidarjetà u l-ġenerożità tagħna.